Mitnej fil-ħoddu fetħet ir-reġistrazzjoni għal dawk li għandhom il-fuq minn 18-il sena sabiex jitlaqmu bid-doża addizzjonali. Wieħed jista' japplika għall-booster fuq is-sit vaccine.gov.mt u imbagħad wara ftit jiem u mistenni li tirċievi l-appuntament għat-tilqima. Bekk miljum ta' tnejn l-adulti kollha f'pajjiżna jistgħu jirreġistraw u jieħdu d-doża tal-booster. Dan se jwassal biex imbagħad mis 17 ta' Jannar iċ-ċertifikat tal-vaċċin se jindika wkoll jekk wieħed ikunx ħa l-booster. Minn dakinhar l-istabbilimenti madwar pajjiżna li jinkludu ristoranti, bars u swali taċ-ċinema se jkunu jistgħu jilqu biss persuni li għandhom iċ-ċertifikat tal-vaċċin li juri li ħadu l-booster jew inkella li tlaqmu biż-żewġ dosi tal-vaċċin f'inqas minn 3 xhur. Il-ħadd wara nofsinhar, il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' Martu Lidja ħaddu t-tilqima tal-booster tagħhom. F'messaġġ fuq Facebook, il-Prim Ministru appella sabiex nieħdu ħsieb xulxin u nieħdu din id-doża tal-booster li se tgħinha nimxu l quddiem. Intant miljum ta' tnejn ukoll daħlu miżuri ġodda hekk kif l-avvenimenti jistgħu jsiru biss bin-nisbi l-qiegħda. Daħlif għal tiġijiet u funerali li se jibqu bl-istess protokolli eżistenti mill-awtoritajiet tas-saħħa dan fil-waqt li l-istabbilimenti jistgħu jibqu miftuħin sas-sija ta' filgħodu. Il-ħin tal-viżitaturi għal pazjenti fl-Isptar Mater Dei se jinżlu għal sija bejn 5 u 6 ta' filgħaxija. Barra minn hekk l-isport f'pajjiżna jista' jibqa' jintlab iżda bil-bibien magħluqa.